illegali jikkawża inċident papali u iva mhux xorta billboards u riklami jħamġu t-toroq prinċipali u iva mhux xorta skandlu wieħed wara l-ieħor il-mostru kull ma jara qed jiekol u iva mhux xorta kuntratt ieħor kemm tiffirma duħħan biss ma nafux fejn nitfgħu l-ilma u iva mhux xorta 6-12 u sitt-oħra magħhom 18 kulħadd jieħu li jista' x'jimporta 6-12 ħafna skużi għax tajt nidħlu mill-bib jew mis-sopra porta u iva mhux xorta tista' tella 8 solari taqla s-siġar tneħħi x-xari u iva mhux xorta tkisser tfarrak kull ma tara u jekk tilmaħ għasfur tispara u iva mhux xorta 6-12 u sitt-oħra magħhom 18 kulħadd jieħu li jista' x'jimporta 6-12 ħafna skużi għax tajt nidħlu mill-bib jew mis-sopra porta u iva mhux xorta ġejjin għanna u dawk li jgħixu spiċċaw bilgħu kanna u iva mhux xorta għax m'hawnx post fejn toqgħod żrara waqt li l-passaport jista' jinxtara u iva mhux xorta 6-12 u sitt-oħra magħhom 18 kulħadd jieħu li jista' x'jimporta 6-12 ħafna skużi għax tajt nidħlu mill-bib jew mis-sopra porta u iva mhux